Onorevoli Ministru, Dr. Jose Herrera, Signora Herrera, Professor Victor Ashaq u Mrs. Ashaq, eżis bib, kemmu sabiħ meta niċċelebraw il-xogħol kbir, intensiv ta' persuni li għenu biex l-ambjent naturali ta' pajjiżna ikun imħares, imma wkoll biex jibnu kuxjenza. U allura irrid ngħidlek grazzi, Professor Ashaq, li permezz tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi. U naturalment nirringrazzjaw wkoll il-Ministru. Issa din it-tieni sena fejn qegħdin proprju niċċelebraw dawn in-nies li tant ħadmu biex pajjiżna iċ-ċokontana jagħtina ftit constraints imma mbagħad kif intqal minn Mr. Lafranco bla dubju ta' xejn maħniex nieqsa minn dak il-wirt sabiħ naturali tagħna. U allura rrid fisem il-Maltin u l-Awċin nirringrazzja lis-Sur Edwin Lafranco, lis-Sur Joe Sultana, lis-Sur David Dandria. Kif rajt l-etnomoloġija ftakart fin-nepputi tiegħi għaliex għandi nepputi għadu żgħir u fissat fuq għadi u kif smajtek tajt grazzi lil Mrs. Dandria mħabba l-friġ mimlija bl-affarijiet uħti laqqas tidħol fil-kamra tiegħu għax kullum kien kull fejn tiftaħ jaqbeż xi ħaġa insomma. Ġifieri daqsxejn familjari magħha din. Mhux fid-DNA tagħna naħseb, ma nafx minn fejn ġabu dal-ġins, imma ftakart proprju f'dan nepputi simpatiku li għandi. Imma aktar minn kollox naħseb ukoll dan l-opportunità ta' darba f'sena fejn qed nagħmlu diċ-ċelebrazzjoni ta' nies li probabbilment fi żmien meta bdew ftit kienu n-nies li kienu qed ikunu simpatetiċi magħkom jew inkella sibu ma' min taqsmu dal-arfin tagħkom. Hija wkoll opportunità fejn aħna rridu niftakru nġeddu kif qal Mark tajjeb, irridu nġeddu dan l-imħabba lejn il-wirt naturali tagħna. Mhux biss għax hekk jixirqilna, imma wkoll anke għal saħħitna stess. Naħseb l-ixxu tal-ambjent illum sar ixxu li nirringrazzjaw l-Alla qed tkompli tikber, jiena nista' ngħid li fiż-żjajar tiegħi fl-iskejjel u meta fiż-żjar tiegħi fl-iskejjel qegħduni noħolqu dan l-ispazju fejn nista' nitkellem ma' tfal u żgħażagħ u l-ambjent ikun dejjem wieħed mis-suġġetti li t-tfal u żgħażagħ iqajmu. Tant għamlu lili konxja tagħha din li waħda mill-ewwel affarijiet li provajna nagħmlu fil-Palazz ta' San Antonio li ġnien privat li l-eqdem ġnien li hawn fil-palazz imma dan kien ġnien privat qatt ma jinfetaħ ftaħnieh proprju għat-tfal biex ħloqna dal-kunċett tal-ġnien sigriet tal-President biex neċitaw it-tfal fejn ħloqna wkoll dil-komunità ta' tagħlim f'dan l-ambjent naturali u sabiħ fejn jistgħu jirrelassaw. Dak kien tal-anqas statement biex jintalan dak li qed nisma' mingħand it-tfal fid-daqsxejn li nista' nagħmel għamiltu. Però ma naħtaf l-opportunità dejjem biex fejn ikun nista' ngħid xi ħaġa, infakkar li t-tfal tagħna u żgħażagħ tagħna qed jisilfuna dan l-ambjent biex nieħdu ħsiebu għalihom u aktar tagħhom milli tagħna. U allura jiena nħoss li din hija opportunità wkoll ta' darba f'sena fejn nistgħu nagħmlu dawn l-appelli. L-ewwel nett nappella lis-soċjetà ċivili li llum hija ħafna aktar numeruża u ngħidlek iktar militanti minn qatt qabel biex tkompli f'ħidmietha, tkompli tfakkar l-awtoritajiet tagħna fil-bżonnijiet li għandna għall-ambjent naturali tagħna, għall-ħarsien tal-ambjent naturali tagħna, għall-ekosistemi tagħna biex nipproteġuhom u nħarsuhom. U min-naħa l-oħra wkoll nappella sa l-Onorevoli Ministru għaw li jiena nafu sew u naf qalbu kif tħabbat, imma nappella li l-awtoritajiet tagħna iżommu quddiem għajnejhom l-appelli li qed jagħmlulna kemm is-soċjetà ċivili, imma jiena nitkellem għat-tfal u żgħażagħ li eluf ta' tfal u żgħażagħ fl-iskejjel rajt dal-4 snin li President. Ta' dak li qegħdin jgħidulna ħalli fil-policies tagħna ningranaw sew ħalli nipproteġu id-daqsxejn li fadlilna, jiena ngħid daqsxejn ma tantx qatt ma kellna wisq imma in terms ta' art, imma llum iktar u iktar id-daqsxejn li fadlilna. U għadmir tagħna
li nagħmluh dan u għadmir tagħna lejn il-ġenerazzjonijiet li ġejjin għaliex jekk aħna rnexxilna ngawdu ftit ta' warajna għandhom id-dritt li jgawdu dak li tal-anqas aħna sibna. U allura nerġa' nawgura lil Mr. D'Andrea, sorry ħajkollna ħares, il-Mr. Sultana u l-Mr. Cremon, sorry, lil Mr. Lafranco, skużawni qed inħawwel. Nawgural, nirringrazzjakom ta' ħidmietkom, nirringrazzjakom f'isem il-Maltin u l-Awċin tax-xogħol kbir li għamiltu, tal-kuxjenza li qajjimtu u nħossuna tassew kburin bikom. Jalla l-modelli li kontu intom għalina ikunu modelli li aħna jkollna nkunu kapaċi nagħtu lill-uliedna u l-ġenerazzjoni ta' warahom. Nirringrazzjakom.